Mitnej li ġej ħaddiema u kull min imur fil-fabbriki u postijiet oħra tax-xogħol li jinsabu fis-Central Business District tal-Imrieħel jistgħu jibdew jagħmlu użu minn servizz pilota ta' Park and Ride. B'dan is-servizz ta' trasport se jkun provdut bla ħlas. Dan is-servizz se jingħata mit-tnejn sal-ġimgħa bejn is-7 u l-10 ta' filgħodu u bejn l-4 ta' wara nofsinhar u s-7 ta' filgħaxija. Matul dawn il-ħinijiet van se jkun qed idur maż-żona industrijali li b'kollox fiha 13-il waqfa maħsuba bħala l-aktar konvenjenti għal-maġġoranza tal-ħaddiema f'dan il-qasam. Dwar dan il-proġett pilota tkellem il-kap eżekuttiv tas-Central Business District Keith Fenech. Sistema li hija mitluba ħafna mill-operaturi l-ħaddiema li jaħdmu ġod-żona huwa proġett pilota li ħajibda fuq 3 xhur, ħajibda minn next Monday fil-peak hours, ħalli naraw naqra l-użu tagħha, ħalli jekk ikonna respons tajjeb tagħha nagħmluha permanenti b'karozza wkoll elettrika ħalli nimxu mal-green credentials li għandna bħala fondazzjoni. Fi żjara li għamel il-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri innota kif din l-inizjattiva se tiffaċilita l-ħajja ta' mijiet ta' ħaddiema biex jaslu fil-post tax-xogħol tagħhom.